Anthony Delia ta' 47 sena mill-Isla l-Isqalli Rosario Possata ta' 32 sena residenti San Pawl il-Baħar u Giuseppe Xepis ta' 29 sena inżammu arrestati wara li ċaħdu akkużi brabta ma' traffikar ta' droga. Dawn l-imputati huma tlieta minn 4 persuni li ġew arrestati mill-pulizija wara rejt li fih instabu 21 kilo ta' kannabis fi friġġ li kienet ġovan fil-Furjana. Il-valur fit-triq ta' din id-droga huwa ta' 420,000 euro. Quddiem il-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello f'każijiet separati. L-imputati fost l-oħrajn ġew akkużati fuq importazzjoni ta' droga u possess ta' droga li ma kienx għall-użi tagħhom. L-avukati difensuri ma talbux għal ħelsien mill-arrest tal-akkużati. Simar Halil Hanan, Sirjan ta' 26 sena residenti l-Mosta, ingħata libertà provizorja wara li tressa l-qorti, akkużat li weġġa' raġel ieħor ta' 29 sena f'garaxx fi triq il-Kappara. Fil-qorti ntqal li hemm argument peress li ż-żewġ irġiel huma kompetituri ta' xulxin f'negozji differenti tal-aluminjum. L-avukat difensur qal li s-Sirjan għamel dan biex jiddefendi lilu nnifsu, iżda l-vittma saħaq li dan kien attakk li għandu x'jaqsam ma' razza jew reliġjon. L-imputat ingħata l-libertà provizorja fuq depositu ta' 400 euro u garanzija personali ta' 2000 euro. L-imputat kien ta' ruħu bdeħ fl-assa tal-pulizija wara li għal xi jiem kien infittex.